Iva, kont niġijaw meta kont sajr, taskom, sakemm taf inti, Mela, li għallu li naqralkom l-istorja jisimha jien ma nħobbx naqra. Jaw qalet, jien nħobb infinċi fuq il-kompjuter u ma nħobbx naqra. Jien nħobb nitbandal u ma nħobbx naqra. Kodba ma wadbuhomx. Bil-Malti u miktubin apposta għat-tfal. Ok? Miktubin apposta għat-tfal. Biex tkunu tistaw tpoġġuhom fil-library u tkunu tistaw tisselfuhom biex taqraw. Ok? Una kif tafu qegħdin St. Francis School Birkirkara, din hija skola mhux biss ta' tfal, sabiħa, immexxija minn sorrijiet kif ukoll għalliema li jagħtu qalbhom ma' tfal, imma hija skola speċjali għalija għaliex kienet l-iskola fejn jien meta kont żgħir kont niġi. Illum ġejt nagħmel din iż-żjara kważi viċin eluq żmieni stess, allura kienet okkażjoni doppjament speċjali għalija li niġi fl-iskola fejn kont niġi jiena proprju viċin il-ġurnata tal-birthday tiegħi. Hija esperjenza sabiħa ħafna illi wieħed imur lura back to the roots minn fejn telaq l-iskola minn fejn ħareġ u jiena għandi biss kliem ta' tifħir għas-sorrijiet hawnhekk illi tant dedikazzjoni imexxu din l-iskola għal żmien twil u li minnha ħarġu ħafna u ħafna tfal illi jiffurmaw parti mis-soċjetà tagħna tant sabiħa llum.